question. Gledes Aido. Rodrigo. Eva, ecco. Fein? Fil Brown World. Xenu? Punti? Kem? Għamlu l-ħamistax il-punta. Allura, ti ringrazzja l-alla l-fliskum ma daħħaltu lix. Oj, oj, jipporta. Le, mux li lek. Sorry, nurse. Isma, U, allura fiex jinkun nistanu ġuna rawa? Xtamel? Qabel it-8 jaw nofs. Ok, bye, nurse, bye. Murtarajja? Titmurtara? Albi, irringrazzja l-alla li l-persuna mamlitlekx rapport mal-pulizija. Tiftakar x'kien ġralek u d-darba l-oħra? U d-darba kiġbruk jarmu għaċċafetta, u mhux biżjed dak il-ħasil kollu li ħadd jiena ma' dak il-pulizija l-kbir biex ħarġuna barra minn hemm. U tinsiex, aħna bsieq waħda din mal-liġi, Uja, forsi saġġarajt ftit. Ftit? Konti se konan ix-xejjer flixkun fl-arja. Allura ntlifti ħasra, għadkun qed narar dak il-ħin. Min jaf għalix? Jinnaf. Għarajtu għala ma tafx, għagġara xej ma jipportax. Daħħaqx, Ramon. Jgħaw għandek għabst id-daħħaq? Għax fil-kasejd li taqta għandi dilit tajba, u niksaj l-adam li kollu li fija, mot dak li kraħuċċek. Ok, kalma. Ma jinkon taħt l-impressjoni li ma ħadx pjaċir tara Lili u l-ħanaħ? Inti u ħanaħ. Xiex? Aha! Qed tammettija. Nammetti xiex? Le għattejr. Nejr. Jien? Mela għaliex dik ir-reazzjoni? Ħarġet li dejja, ekku! Ħarġet l-ek idej. Bil-fliex kulli maħħal maħħa. Ejja, Ramon, xe t-nejd l-ek iktar minn ek? Li għattejr? Li tħobni? Li missjajtni? Li ma taqoċ minn għajri? Li Reginald ma jfisser xe għalik? Għalek, perest li jien rajt kemm infisser għalik, u perest li inti ma taqoċ minn għajri, għat forsi nikkonsidra li naħfirlek. Kemm int fidili, Ramon. Jiġifieri din neħodha bħala apologija. Wissaħu dak kif trid. Tajjaġġ. Għax nagħtik ċitazzjoni ċittadina. Rudolf qiegħed għand Percy jilgħab. Ronald fejnu? Għand il-mami. Jiġifieri din waħedna? Biss. Waħedna biżbiż? Biżbiż. Biżbiż? Biss. U għalhekk, ħbib! Anzi le! Aħjar issa! Huti deċeduti! Fajtu, għabbela kemmu, bravo! Bravo! Fajtu! Dik! Iva dik il-gwarda robba! Fej il-kol kemm aħna tfajna l-fottana! Sarfet għal-bidu ġdid! Dan il-bidu! Ser jissawar f'maħfra għall-dewa! Maħfra għal-mifrudin, għax ħadd mu għal-rimi, għax il-mejtin l-ewwel u qabel kollox! Grazzi! Dan il-bidu jien ngħidilkom li! Gabriel, ħudni minn hawn! X'inhu jiġu issa ħajtuna x'għawna! Ħudni minn hawn issa! Ramon, il-bib! Il-kafru doħħa jinsu! Ludovico? Ludovico! Sedini Ludovico! Fejmor! Ludovico! Fejmor! Tu ne sali tu ne wadi! Saramen in sama tau! Saramen! Darba! Veru studenta! In għalla xe bankwitu t-tort! Kien kollu tijaj! Ma jfeq għat konno b'sori l-Amelia ħat ma kien se jivvuta għala ħlif? Hleli! Insomma, xiftit kalli n-nobsorja x-Amelia ma tanċija maħbuba u hekk. U m'għandix li x'kien talent kif tintogħob u tinħab man-nies affarijiet li huma importanti ħafna b'karriera politika. Dazek! Jien u int kfirniha
Benjamin! Marriġna jek aktar bajnija! Ja, Amelia, isma! No, no, no! Marriġ, nisema, nijuna palabra! Nada! Ja, Amelia, please! Ja, Amelia, ma stajx nivvutalek, tifem? No! No, Benjamin, ma nifimx, Benjamin. Jisa, spiegali għalix, ma stajx nivvutali. Għax... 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 Bega biex ħarġuni balita. Għax ma konċ tamma li kampaċi t-maċina. Ma... Għat... Għat... Għat ma fitki... Li għameli, għameli, naħseb, naħseb... Ma fimtniċ tajib, naħseb... Etta ħazin. Inti mejja tal-li jabbeni minn Sultana. Muerto! Finito! Da, sekki li mejjet. Amelia! Għat mraħs, mnika baċi għalxin. Ruj għamin. She was a showgirl. Shra la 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 la, shra la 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 la. Ooh, la la la, ha, la la la, ooh, la. Forse jitallem. Post, jħobni. Din kienet veru taċċajta. Ah, le, le, le. Ximis Gable. Mela, prim. Ċiċċo spada għandu il-ment dwar xieħ sejjes li ġejjem mill-appartament ta' Percival matul il-lejl. Issa ċiċċo wieħed minn tal-qalba sewwa qed taħjar naqduh taf kif imorru daw l-affarijiet, man. Eħe, hekk imorru daw l-affarijiet? Oh, ja, man, int mhux Malta mit jew. Ara issa qed insew. Hemm xi xalek Ben! Ħallini tuffqani x'int issata! Ikolli ngħid ma tantx qed ikollok ġurnata pjaċevoli ħabib. Du ngħid, mela hemm minnhom kuntant Percy ftaqa waħda spiċċajt fil-banju mara mor. Tantu għad, għamilli pjaċi, issa wildin Amelia nsibula xi pożizzjoni xi ħaġa jien naf, fiċi kaptu xi ħaġa. Li ta' ħażinux. Tiċċajta. Li tu taraw għalbieħ kien tisa xitan. Tajja twer saqsna f'x'mamliċ. Pożizzjoni staw intuha tajtu. Dik mhux kull pożizzjoni pruvat? Antoine! Oh, ma mhux veru! Kif tista' tiegħu pożizzjoni fit-tmexxija l-ġdida jekk ħadd ma vvota għaliha? Ma skużi baronessa biex niċċarawha, Anqas lil Carmenu fi żmienu ħadd ma kien ivvutalu imma xorta waħda sar prim. Gable, Gable, ejja nevitaw dan it-tip ta' diskors. Tajjeb. Benjamin, naħseb li nista' naqdik. Grazzi, Tony. Uwejja, satti għall-autorità. Qabel nibda mmexxi, irridu noħolqu rinkonċiljazzjonijiet bejn il-partijiet. Viva l-leader! Viva rinkonċiljazzjoni, man! Viva l-leader! Viva l-leader tagħna kbir! Għaxanna l-antomana, aħna Maudi, u Maudi, għaxanna l-antomana. U ngħidu flimkien, il-mejtin l-ewwel u qabel kollox! Għabel kollox! Għabel kollox! Kibana! Ludovico! Għodni għant Amelia. Jien! Għalfej jien! Mi jibza minna. Għax id-deċidejt li inti ħad kull driver tijaj. Xufir, Ben! Xufir! Ejja! Għaraġ dovik! Għal patria! Le sparki! Le sparki! Le sparki! Le sparki! Le sparki! Le sparki! Mabbutalix! Koppja! Mabbutalix! Suppost koppja, għana suppost iħobni! Mabbutalix! Kristat għamil liek! Intom! ċettamlu għaw? Amelia bil-mod, għara xandu xie għedlek Anton. Inġibtam għaw? Li ma konx kattiv! Biex kompli tumiljani għalek! Le, qalbi! Le!
Amelia, Amelia, stien, stien! Tibratku. Amelia, jina dinħos li jettuħu daħazin. Mi, don, ja! Sowa, midonja, midonja, sma, muġa jari ġib l-ben l-ura unittħattu panni ċivili? Ġbi, entri tejt li jina minix persona ċivili, eh? Ekti tejt, ekti tejt! Il-familja te jibintaw għacċibilta! Nishtien ninfurmak li l-bud nannu tijaj kien ma kortes ma t-skopraw l-Amerika! Il-tifun Zeka Gomez kien ufos l-ogwa nis li jitaw għacċibilta l-Indjani ta' l-Amerika! Uħaj l-ka ġohra, għazzaw kislavax li jem jidġejgħu bil-forza! Nasa kiena jena zinta! Mi rix jimtendel ma jirġeru jinsani! Asuma, ma kienu jaslu jitradixxu ġuġi bil-mot nefas! Benjamin, tradisha, Lily! Insupportable, imperdonable! No puede que como esto puedo! Emma, ya hasar mat lifs bħafna da! Barrington! Entri minnu għalġak jaqaw. Ek trit! Ismani, muġa jgħal niftemu u naħdmu flimkien? Jiena, Midonia, Midonia, għandi bżonnok. Għandi bżonnok. Na bżonnok. Taħseb, mawħad bħalek għaw ġew li għandu l-esperienza li għandek int? Esperienza. Dik vera. U mawħad għaw ġew li għandu il-poteri li għandek int? Il-poteri. Il-poteri. Poteri. Poteri. U klassi. U l-klassi? Il-klassi tijak? Ismani, Midonia. Immaġina, xie nkunu kapaċi namlu jien u entek naħdmu flimkien. Ma nax tellaw lilek u mux lili. Jidnejt għalija kien xok kbir dak. U l-poplu ent, ma tafx kif innu, ma nda kif xinu tajja pali. Ġib il-ben lura, please. Paġna ġdida, Midonia, paġna ġdida. Ġet tejdu li entom, ma. U ma xax kfirtlu. Abbistiri, Amelia, ta' sekġ bajt! Immaġina kuf posti, Benjamin. Immaġina sekonda wahda bis, li kiku jint kont floki. U immaġina li kiku jien ma budajt lek! Amel, zew ma budajt lek! Xek ġib jasa li ma kon! Ben! Haqek! Haqek, Benjamin, kif ma budajt lek! Inta, xien tim? Xien! Vendikativa, antipatka, prepotenti u ajjura! Ben? Ara kif tkellimni? Nkellmek kif jixraqlek! Ikkelmaw jasra, mux ħajar nitħattu. Nitħattet ma dik? Jien nipreferi nitkellem ma merħ l-amos mill-li nitkellem ma dik. U tafala, Anton, tafala, għax l-istess ħaġa. Jiii, li ma kħajjax. Marra, jom nibżax minnek. Rajjon! Ben? Amel? Ben? Ups! T-sirna perikolos, int? Kif? Fejn u meġi? Kif spiċċajna? Fersi srija, xċagħat! Ikkalma, kellem bil-mod u għajdinna xinu jieġri. Ma nafx, ma dik dios! Ben. Xinu jieġri? Eżatt. Għarriċ smarraħnu! Benjamin, ġibli kuxin, issa! Għadek ma fimċint! Jien mux Amelia? Dik Amelia? Benjamin, ċini ġu xċara! Ma nafx, Amelia, ma nafx! Tistaw tajdu għru xil-għak, bħeċa t-jitri għaw ġew! Minċint, ignorant, mux għet t-dona ġara! Albu!
Uh-oh. Isma l-aħwa, l-ewwel nies, grazzi tal-li qedinaw. U nixtieq ngħidilkom minn qalbi l-milied it-tajjeb bil-qudiem. Viva! Ramna Alla ġejt anġlu kustodju jintax, veru Awgosta ġew. Aw aw! Isma' din, isma' din, jes isma' din. Mela, darba kien hemm tnejn min nies żewġ tieħbieb bil-qiegħda fuq il-bank, fuq is-suntier. U wieħed il-ieħor qallu, qallu taf x'qed nistudja bħalissa jien. Qallu l-loġika. Nafa din, nafa ċar. Xarabba, għajdina, għajdina ċar, għajdina. U qallu l-ieħor loġika x'inija, x'inhi l-loġika. Qallu hija, qallu ħanejlek, qallu diffiċli biex nispjegaħlek ta'. Qallu imma nista' norijek. Qallu urini, urini diku. Nanna, ħadex ta' taħilu? Ħalli ħajda! Ħajda ċar! Allu ma laħħa fejnek xin il-loġika, Paul. Allu inti għandek akwarju d-dar. Allu zgull għandi akwarju. Allu ma laħħa kinti għandek akwarju fejn il-ħut nimmaġina. Allu zgull fejn il-ħut. Allu ma laħħa l-akwarju fejn il-ħut. Inti tħobb l-annimali. Allu zgull nħobb l-annimali. Allu ma laħħa kinti tħobb l-annimali. Allu tħobb il-friħ tal-annimali. Kemm ħajdhom ġejbi għadha. Il-friħ tal-annimali. Allu ma lejk kinti tħobb il-friħ tal-annimali, tħobb it-tfal. Imma mhux hekk qiegħda ċalta tħawwa ta'. Illa allu allu. Allu ma lejk tħobb il-friħ tal-annimali u tħobb it-tfal, tħobb in-nisa. Allu għax minn hemm jiġu t-tfal. Allu issa jekk inti tħobb in-nisa, allu inti m'intix. Ġara b'daqshekk. Ujwa msomma, fija sens issa vera? Imsomma, u da għallu fimt nifxi ġbir il-loġika, Paul. Għallu zgullu fimt dakxin il-loġika. Paulu, l-għarif, mar sibħa mibtija u ġanni. U għallu ġan, tafxin il-loġika. Għallu leja? Għallu mandek akwarju, għallu leja? Għallu mela jentib? Ej, ej, ġar! Ġara? ċa taħħaw tajrin? Sorry, tajrin. Ujwa, imsomma, fimtu għajntom. Eġġifieri ċal. Ajli. Għax ma kellux akwarju. Kien gej. Għax xejja ħasra. Il-moħħ, moħħ li fuqha. Ifimni jekk jgħidu. Gladys jekk jgħidu. Ma nafx. Il-vera ma nafx. Ma tafx. Ma nafx. Jekk ġa d-darbtej f'dawn l-aħħar 500 sena. U meta ġrat jien. Ma kellix naqsam. Skużi ta, f'li ma sens? F'sens li... la nafar iġrat, u għas naf kif nistaw namlu biex nirranġaw. Vera? X'fen neqpaw hekk? Xi kawża eżatt, Mr. Ma nafx. L-aħħar darba l-ġrat di kienet bejn Elvis u Marilyn Monroe. Dak żmien kienu qed joħorġu flimkien. Kienu joħorġu flimkien? Għalli mietu. Ejvi, viva. Kellhom argument kbir u nqalbu. Elvis sar Marilyn u Marilyn saret Elvis. Mela, għasat kif ġara l-inna, mela? Prosa, kemm inti bravu. Obja, Ben. Na, familja. Xx, bizzejja, nisħat ġennuni. Mux bizzejja, diġa diffiċli tal-għakom, għasib għora tismakom u koll. U inti, Ben. ċoħe, Amelia, għamil li pjaċiru l-bestu kremisu, xet għambad di suġġestjoni biex narab li ħadda ma sidrek. U mux ġisem ta' raġel. Le, mux raġel. ċoħe, Iva raġel, imma kif qed jagħmel. Jo, għed tamel, is Amelia! Amelia! Għaxin Amelia? F'parki. Naf li jint Amelia. Mistennem, irridu naraw kif sar namlu biex nerġgħu nġibu l-affarijiet kif kienu. Nistennew irridu. Nistennew kemm! L-aħħar darba bejn Elvis u Marilyn kienu damu. Ġimgħtejn! Ġimgħtejn! Għamlu ġimgħtejn hekk? Jiddispjaċina qalbi. Tajba. Kien hemm għandhom ħafna aktar minn hekk. Jiena l-hemm u nfakkarkom jekk ikolkom bżonn għal xi ħaġa bħal din, issa jħulix. Tajb ukoll. U issa dejjin fej sandendila. Kont se ngħidlek ma fej.
Taħx titkessa jinti, għax ta' di għalla għalla d-dendellilek ma l-alberu. Ġek. Kosnan, għaddit sen oħra hi, reġa wasal militiħor, għommi kif igerbe pizmin hi. Mux għalli jamma, għax kull minuta li namel miħak dara sieklu. Thank you, nan, taħi, grazzi tal-li għamil sen oħra tħares fuqi, u tiħuħsibi, avoljaw. Fuq li ġaral tawni maħriċ ta' raġel miħaj ta' Imman sommi s-saħfirt leku Għax naf li għed tiħu xsibu fejnu ija Bċek kiva daf kiem Nara wittġi ġol buċċa Tista timmaġina jen kikun għannu waqja ta' u fosna kif iġennina Bejra di Kompu suċċedre, Emanuel Kolla xista iġri ċiċ Għamil tajron Għara jen sir karubin Kerubin. Tajba, folejta, Penso ke jinti dak xejn xire fal-kerubin. Nan, tajċ nixxilu l-tajron għal-militu. Kontet naħseb bejni u bejruħi, kontet għabej ħaltej, bej motoru, ngwanti tal-boksi. Eżatt l-istess. Anka ġim, tajjeb, għaddar, imma baddejt nejt jim, dejt nikkonfondi, għax dak tik jimmi feħan daħħalulu, u feħan għamlu, hejdli. Għabdu bieġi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 
Tikdibx, tikdibx għajdek t-missom. Allura, sensa sonni ġdida ux? Jino, int maħniċ fl-imkien, u int mandekx ċkrit t-missni, zommi dejk għalik. X'għattamel? U għajna ġnaqbdek t-missni. Ma nafx kif jirnexxilhom is-supportu daw l-affarijiet kollha. Għandi swoba ta' saqajja ti wers qublu ġieħ. Ti tortura? Mhux tabx idejhom bin-nervi u taqbżela daqs ta' silma? Mhux bil-fors. Oh. Aw Perseval għandi bżonn inkellmek. Jippi! Ġismaj ma dajk lali se? ċi għalalik jissa, eh? ċi jemżoni waħallik? Għalajdlek xin għalalik, hi? Għaw, medonja kollo sew? ċanna, kifin? Irrit inġib, ifem, kifin? Iġili kont aħjar? Mux għada qalbi. What? Jena bi Gladys għedin ħosni isni dubbina ġawa fazet. Kun fej immur nara li jilammek, uddimi. Seġġeninni. Mandek xideja kamet tifmek perfettament l-el. You what? Għatlek irrit inġib ċeri skipper, għal-ġim ta' Tajron, biex jitallaħħulu u daħħalulu ġewwa. Le, konta najdik, xid daħħallu Glaris. Now, now, I alright, insija, taħħalux biġennati. Sorry, ta' inġ tin daħħalx noħlom jien. Well, frankly, ma' nindaħħal xej biex għajdik il-verita, u għasir rritin kun emmek, imma. This is my block of apartments. Oh, so kemm hawnhekk tiegħi, jien niddeċidi x'iddaħħal u x'toħroġ hawn ġew, għax tiddaħħal u toħroġ hawn ġew, Glaris, qed iddaħlu u toħorġu f'tiegħi. Imma qed tifhemx qed nipprova ngħidlek lel. Uwejja qed tixbidli saqajja. Le, Manuel, vera. Anton misna u jinhomel jaqlibna. Mhux hekk da żgur. Ħaġa normali li jinhom x'hekk.
Etix qed taħsibni lili? Ħana Agata. Iva, fatat li rabba ġwina ħwara li qatel raġel forsi. Xiġifieri? Ġifieri, la int rabbejt par ġwina, għala tisiba daqshekk diffiċli biex tifhem li Amelia qalibna ġisimna. Ara Percival hi, il-blokka forse veru tiegħek imma l-flett tiegħi, orrajt undaħħalu noħroġ fih dak li rrid jien. Issa għall-miliet irrid nixxilu Jim Home il-Tyrone iġifieri Jim tad-dar. U għaliex xejlu? Claris, I know what a home, Jim, correct order, is. Tara kemm int bravo. Mela you know ukoll illi Tyrone jibboksja u jekk ma tħallinix intellaħħulu l-ġim nibatu jibboksja lek witċi. Ara Claris, just forget it, alright? Is here! Tyrone! Mhux Jim irita Christmas? Dak xi raġel irita Christmas, eh? Jaġobni lili. Imma tajt bħali. Claris? Hello? Aqta xfija din kaxxa tajro? Ara xi xtrajt la kalmilit? Ta-da! Claris! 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 Hello? Mela ġifieri Amelia marret f'Ben, sawa? Mela allora inti Ben? Iva, eżatt. Tajjeb ħafna. Mela minn tista' tiddejjaq hekk insaqsik pjaċir, taqtali kurzita li l-inġor miegħi minn dik il-ġurnata li mitt. Ajmu l-kaxxa ta' sitri! Iva Bennett! Mhux hekk fajna! Inti l-bint il-bella Amelia! Ejja, mhux ovvja tibqa' tfajla tiegħi tgħid mhux ħanurik! Insomma, kienet it-tfajla. Tajt minn issan hemmhekk! Kiku inti Ben ma kontx tiddejja? Żgur li niddejja ma nimmajja l-bħalek! Ija, ma prova fi mal-el. Ma nifhem xejn. This is all a bunch of crap, Claris, alright? Claris, ċala minna ħamorru lem. Listen, just forget it. Forget it, isija, Claris. Ara hi, jien sejra li, ma x'ħames minuti nitkellem miegħek ħawwat l-sentimenti ta' moħħi. Imma, thank you, ta' għax tajtni idea tal-ġen. Ciao, hi. Ciao. No, cherry picker, no? Oh, cherry skipper, issa mandiġ bżon, no issa mandiġ bżon, kaxxa kbira, hi! O ħafna, o ħafna sigarella! Ciao, thank you! Good day, Claris! Uff! Il-fitna ħanaj l-ekċċ, ħalditni u fiċlitni. ċej, noħħa, spiċċa għal-kollox. Tajt forsi jaxili ktarna 500 sena fatata? Mollo zma, Emanuel, jaġi fjera ma nafx. Issa da kif tħadmu kol. Jina li jada toaster bil-bottuni. Ora jien fiex ġejt nizzattat. Finalmente, gbiltu fuq xi ħaġa intu Gladys. Daħani xieċ. Dibi s-serita? Xiex, ġara! Għaxe, ket fittix fuq affarijiet li indikaw jekk un uomo wix bħali. Ġmiri pilota? No, Emanuel! Uweja, fimti għadnix bidlek saħajk! Sibta tara! Mosca, Celine Dion, Maria Carey... Celine Dion? Ma chi è Celine Dion? Cune hop rosa e un viola, rose. Chi è pso rosa? Ma che guardia? E ti hai sbocca rosa? Inti katrajt nil-libes il-rosa, Lili? Le, ma la idea che c'è di bdik il-libsa, mi è temma e la ma nafxan del tata. Emanuel? Kett t-snina U fl-aħħar net kif qal ċali ma jkollux akwarju. Għax għandu x-sab, t-ti xie tgħid, Emanuel? Xejju! Sema ċajt offermi tagħha Gladys, ovvja. Oh, Gladys, mela maħriġ. All right. X'qed tagħmel? Qed nagħmel qed infittex qed nagħmel riċeklaċċ.
Riċerka, Gladys. Inta tagħmel riċerka? U fuq xiex? Qed infittex fuq riċetta. Riċetta ġdida li nixtieq nipprova għalikom imma tgħid li jekk toġbokx. Riċetta ġdida. U ta' xiex? Tal-ħus, tal-laħam. Tal-laħam hi. 100% laħam. Jew grillat jew fuq il-fwar ibaqbaq. Tiġa qed il-liebe? M'għandix dubju sievi. Sto ridikolo. Kif tgħix f'dan? Bil-mod. Su fejn suppost hank. Ara. Ja, rastramba. X'e tagħmel? Perspettiva ġdida, hux. Awej, Amelia. Tiġix tgħid li ma miltiex. No, ma tarax. Kalfat li t-inħoss. Taf x-inħoss. Aħseb u għara kif t-inħossni jil minn għajrum. Anke naħseb bisfijat jaqbad nħelot għal. Jek joġobkom. Jek ser nibqaw naqaw f'dawn il-bassetzi maħni ser naslu. Ara, jina qed ninnota li għandkom ħafna rabja miġmum. Min jafalix. U għandi raġu, s-siktisti, s-postobni ma f-fodajt liġ. U għajt neċċet u dun kullħat. Ivvotajt, skont il-kuxjenza, Amelia. Ek suppost, mux ek suppost? Iva, ma lissa ma dajkollok appetita hija, ta? Nimxi skont il-kuxjenza. Sa kemmi hija ta' unġew jien ma ħa nagħmel xejn. Qasbis tam fejn aqbad nibda. X'kemm tiftaħ? Iżidi u jekk jaġab. Jew bek tkun taf xi ġifieri. Ben. Ġoe. Amelia. Ara, insow, intom ma tistgħux tibqgħu sirinek u semmek naqblu. Sowa, irridu naraw kif ser insolvuha. Ġenju. U kif ser insolvuha? Ħa ngħidilkom. Fil-mediċina kollox isir bl-esperimentazzjoni. Ovvjament meta wieħed jagħmel esperiment, jirnixxlu jikrea sitwazzjonijiet u ċirkostanzi li jiġru madwarna f'din id-dinja. Ovvjament imbagħad dawn joħduhom ġewwa laboratorju fejn jiġu analizzati u osservati. Qegħdin tifhmuni? No. Imma Amelia, issa qed tifhem għalfejn ma stajtx nivvutalek jiena. Imma kif tippretendi li tmexxina jekk ma stax tifhem xi ħaġa daqshekk sempliċi. Iva, u inti fimt. Mela, spjegali issa, spjegali mela. 50 tkliem li qed ngħidilkom huwa li b'dan l-esperiment se nerġgħu nikkrjaw l-istess sitwazzjoni li għaddejtu minnha u bad naraw x'iġri. Ġifi għatina xokk ieħor? 50 tkliem. Iva. Xokk ieħor! Dan il-pjan tagħkom xokk ieħor! Għalhekk kif tgħidlu l dan? Protete! Tuddak tonta soj! Ma puoi descrivere come innamorare di un idiota come te! Baldacchino! Gladys! Baldacchino! Aux nejri! Io voglio Gladys Sazikic! Sazik Gladys! Fejn sirin, Emanuel? Tajt mux neħdu xi kosta kana! Jekk issibru ħwejjeġ roża jew viola, dak għandu jkun sinjal. Mistra Gladys, hekk jidħlu jallug. Ja Mary, m'għandu xejn naqa' roża jew viola da jew viċin. Jekk iħobb jisma' diski romantiċi, Celine Dion, Whitney Houston, jew Maria Carey, qed jurid biċċar x'inhu. Freddy! All right. Tiġri ja kelba. X'qed tisma' Mosca? X'inhu? Mosca, x'qed tisma'? Mhux qed nisma'? X'qed tisma' Mosca? Awa isma'. Qed inlegħal. Jogħġbok? Insomma. Jekk idum iktar minn 10 sekondi, hemm ċans kbir. Inqas minn 10 sekondi.
jekk jikbi waqt film romantiku tista' tneħħi kull dubju. Tibki? Ux nibki nibki. Daħlet li riċa minn taġwina. Uwej. Mux jek nibqaw tajt. Kikuj nitfakka l-bahar u tlajin fuq l-injama. Come on, be reasonable. U kif għalċali, niċċek jek għandux akwarju. Skont il-logistics, jek għandux akwarju, ma jħobx il-nisa. Ara Glenis. Hey. All right. Kawandek hello. Hey, thank you, thank you. Għandek bżon, nistanin ek xaħġa Glenis. Dak. Aquarium, għadna nġibuħ. Jgħidu jgħamil mirakli għall-istress. Għall-istress. Hey. Sewa. Hey. Għandek bżon xaħġa Glenis. Le, thank you. Bye. Bye. Bani mġidde manka akwarju għandu da. Mux għed taħdem? Ej veja nisej, tal-axar, ejja, kuraċ. Hejza. Ejja, ejja, lesti. One, two, three. Ġala, barajt, barajt? Le, le, mux għarajt, jen, għadni għaw. U jenaw, u għandirazzi kolla tfaqqieħ. Eċċek jiddieda jastupida. Sten, sten, sten. Naħseb nafxinu jġri, għax tridu tkunu mġildin. Għax ma taġrat intom, kontu mġildin, le, tiftakru? Si, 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 mela. Iva, ma kif għan għamlu biex nġildu? Għal ma tistawx tġildu daċċajek, ta' parsi. Ta' parsi? Kif nistaw nġildu ta' parsi? Vera, tuan, mela daw affarijiet ta' parsi, jew. Ejja, tuwa, ejja, eġildu. Orret, ejja, tlana. Ma ma tistax ta' tġild bixxej? Ejva, ħanejkom narajjena. Ben, vera, għamil taċċajt, man. Iva li tfajla tijak stess, għas biss votajtela. Għal vera, għalli tritint biss s-siba miskina. Taċċajt, eh? Ija Gabriel, kemm minn. Vero, maħfrit lekx. Xiġi taħfer, ma mxiex taħfer, ma met lekx xaħġi. Xiġi tajt bija. Għaskom għazin fisti, fisti stiġ. Taċċajt, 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 Daqsik, daqsik, miex taħdem? Xejn? Le, jaħsja Gabriel, xejn, assolutament, xejn! Ma jina tinħoss, tinħoss, uġiħ fil-partijiet li mkonċ naf li kelli. Zgur, għax dawk il-partijiet safti tillu, kienu fuqi. Issa se nagħmlu għajt. Ikollna niblu t-tattika, men. Il-meditazzjoni tejna nagħmlu kuntatt man-natura mistura ta' ġofina. Lej, ma jiex ta' ma kuntatt man-natura mistura ta' ġisem Ben? U le, diċ xa ta' papeska, mis ta' taħdem? Ma taħdemx, għara ħan u rikkem taħdem. Xta' ta' għamil, Gejl? Lesti toħ, ċiex, ċiex Gejbil? Stani Gejbil, stanna! Gejl, into rajt? U fejqiet? Gladys fejna? Le, ta' le, ma' jistax ikun. Anton, n-sirt Gabriel? Le, sirt Gabriel? Jien Anton bħajt? Le, jien Anton? Le, xint Anton, jien Anton? Le, mux jint Anton, jien Anton? Kristajkun, jint ġentlin Anton!
Anka jien ċert li jien Anton? Le, mux jinta Anton jien Anton! Jek jien Anton, jiet fil-ġisem ta' Gable, mela jiena min jiena? Ma nafx! Allora Gable fejja! Naħseb fil-cupboard, man! Raga, mux tadda! Amelia! Ma krajtu, amen! Iktar minn meta Ludovico bella wilu li Antoinette kienet fidila leħ! Gable! Mux tadda ħan inqasam, man! Ma xedin n-namel Gladys, improvajt. Emmess Samson ta' ta' qalbek għax għattalleħ inti għak u tijaj. Mux għaxin għandi xie għazda ta' fint. Għalfej ma t-iċtibat li wahda tajba. Għalfej, eh? Kollox ħażin jiġin li, għalfej, jaj kraħ. U mela dak ħaj jisimak, dak jien ħaraġu l-infen jgħad fuq li għamel lilek. Ma nifraħx iktar kedda fuq l-oħra, kedda fuq l-oħra. Ha, mhux ħatħli sadi ta', jaj kraħ lin. L-ewwel Tony, is-sadi ma tixtibat li waħda tajba, jaj kraħ, għad tisnienek minn hemm. Ara jien kedda fuq l-oħra ma nifraħx. Aw Gladys. Aw hi. Ħa ngħidlek. Illum ġurnata tal-biża, eh? Issa ġej teqret int ukoll? Ħażin, ta? Għax bleħa ngħidlek ħankompli nagħmilek aktar ħażina. Mela x'ġara? Ejja poġġi naqam bil-qiegħda ħankellmek. Għax ma tpoġġix fuq ommok Josephine! Ismani tajron hi. Kont qed naħseb li għall-miliet irid nixxilek rigal sabiħ. Taf inti, alla ħares ma konċ inta lija wara li tlift il-Tony daqskemm dort bija u għamilt miegħi. Alla bib mhux għalhekk qegħdin. Appuntu. Issa jien xtaqt nixxilek Jim għaddarek. Weja bisser ta? Ma kellekx għalfejja mhux ta? Tant xoqgħod tifraħ sabiħ għax ma xrajtulekx il-Jim. Eh, sew. Imbagħad bdejt naħseb bejni u bejn ruħi u bdejt ngħid imma fil-verità. X'għandu bżonn? Ifhem. Fil-verità naħseb li m'għandi bżonn xejn. O għajma, mhux kulħadd għandu bżonn xi ħaġa. U tafx għandek bżonn int. Xi borża euros forsi naqaf minn xogħol. Oh, x'borża Europs, borża Europs il-flus jiġu imorru int raġel għandek bżonn. Mela raġel twil u b'saħħtu biex ikun jifilħek għandlek kull ħadd ta' kull rieda. Tek m'hux ifittlu fid-dettalji. Il-ħaġa hi li jien naf li joġbok Freddy sewwa. Provajt nagħmel naqra riċeklaċ fuq. Riċerka. Insomma, fimtni, u dħalt naqa' fuq l-internet biex infittex x'inhu ma' sinjali ta'kom insomma. Tagħna. Eh, iwa ja Mary, laqqas waħda ma qablet. La Rosa, la ta' Celine Dion, anke akwarju għandu jabbali mġiddem. Akwarju? Mela, mela nsejċ għal ċali ġolbar dik tal-Loki. Logika. Insomma, dik, jekk ikollu akwarju, ikun iħobb in-nisa. U weja Gladys, dik ċajta kienet ta'. ċajta! U mela bis-serjetà? Imma insomma, napprezza ħafna l-ħsieb, eh? Thank you. Ħammur jien. ċajta! Aw, dai! Ora Freddy! All right. Ok. Fak xerit? Isma, dai. Tridu dan? Għana, għara għan isma xek jel, bloda. L-akwarium? Ijiji, għadni nishtriħ. Ma nafx għal ixta, xina ma naħmlux il-ħut. Eħe, ma taħmlux il-ħut? Proset mela bħal tajro, najdlu, tajro, najdlu. Eħe, vera? Eħe, xe, ma bħiċe għal-ħut jen. Ajdlu. Le, ja, il-ħut ma, le. Għattara, hek għamantkom in-komuni, proset, hi. All right, mela. Għammu, ej. Murti hi l-Percival da kħobbo minn-nisa. Għanara, ja. Għamad erġeja, ta. X'qed taħseb? Xejn minn naħseb. Inti x'qed taħseb? Xejn. Ġbajt hekk. Mhux waħdek. Ma niflaħx minnu toħra f'din is-sitwazzjoni. Mhux f'dak is-sens. Ġewwe, f'dak is-sens ukoll, imma mhux hekk biss. Ġbajt bil-ġiliet. Mhux int bdejt skużi. Si, Benjamin, naf li bdejt jien. Imma kollu ħabba fik. Għalkemm. Forsi għamilt żball u ma vutajtlekx.
Hekk taħseb? O, jien ukoll iddejjaqt minn ġilet miegħu. Taf li ntlaqt nieux. U ntlaqt lili. Għaliex qed nagħmel skużi. Tifhimni forsi? Taħseb li ma kontx naf li ħanitlef. Naf li m'iniex popolari mal-oħrajn. Għatta plebej. Imma l-inqas, kon naħseb li jiġri x'jiġri. Ma nsibek. Oj, Amelja, taf li dejjem kont hemmhekk għalik. U għadni hemm. Allura la ma bbutajtlix. Wax. Għamilt żball u misni. Misni vvutajtlek. Tajjeb orajtek, għamet tejta. U jien jiddispjaċini wkoll dan li qed fuq ġismek. Vera jogħġobni. Jien ukoll u issa kemm ili nqatta' xi ħin ġo fih. Sa jogħġobni ħafna aktar. Na jkolli ċans nieħu ġismi lura. Nurik kemm. U f'ben sa nagħmlu. Ma nafx qalbi. Ma jiġi xirġri, ħana faċċaw fl-imkien. Mxtejt. Si, si. Benjamin. Għajtli. Nħobbok. Okay. Busni. Dik ma naħsibx kemm. Wejja Ben mhux jisek tbusli lek innifsek minn jaf kemm għamilta jien quddiem il-mera. Jisa Ben. Busni. Sen, jena jidu l-lanto, għaxek minn il-ħibita. Ej, Amelia. Ma nafx, Ben. Mix jina xieli. Għasja, minn nifkem il-darba għamilt, Amelia, mix kem t-konċentra, taħseb fiħu. Cioè, Ben. Medonia. Ġara. Ġara.